L-abilità tagħkom fl-isport ġabet unur lil pajjiżna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt laqgħa li saret għall-atleti u l-coaches tal-Special Olympics u saħaq li l-40 medalja differenti li ġabu 28 atleta li kompetu fl-Special Olympics taw kuraġġ lil ħafna oħrajn biex jelbu l-isfidi ta' kuljum. Adrian Delija rikonoxxa l-fatt li dawn l-atleti kollha bid-determinazzjoni tagħhom bdew vjaġġ li jwassal messaġġ liċ-ċittadini Maltin li jistgħu jirnexxu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ppreżenta tifkira lil kull parteċipant u lil coaches tagħhom bħala rikonoxximent tas-sagrifiċċju u determinazzjoni tagħhom. L-atleti Maltin ikkompetew ix-xahar l-għadda f'Abu Dhabi ma' 7500 atleti barranin minn 190 pajjiż differenti. Preżenti kien hemm il-Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonalista Roberta Rigo u David Aġus, is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley, il-Wip tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar, deputati u diversi kandidati.